Proponilkom imma xi sajt oħra? Bħalissa le. Bħalissa le. Il-gvern għadu ma proponilkom sajt oħra? Le. Għatman nissajt ma sajt oħra. Pero naturalment għedin f'komunikazzjoni kontinua ġivet nisimaw dan dad-dibattiti li tisiru. Nimmaġna li minnaħat tal-gvern qabel ma jipproponi sajt oħra irrid ikollu sajts li jaħseb li huma adattati kemm għall-proġett u kemm għal dak li jixtieq jagħmel il-gvern. U xek tkun sajt tajba f'lokalità tajba. Però mhijiex kriterju fundamentali li tkun quddiem il-baħar. Il-negozjati kollha li kellna mal-gvern kienu dejjem illi l-università tkun f'post wieħed f'sajt waħda. U kif inhi l-Università ta' Malta. L-idea hi li jkollok kampus wieħed u kollox imdawwar magħha. Għandek idea kemm hu ċens u kemm jiswa? Naf kemm jiswa, naf xi tkellimna u naf kemm hu twil. Però naħseb dal-istadju għandu jkun il-gvern li ħabbarhom meta niġu biex iċ-ċens jiġi diskuss fil-Parlament.